Il-Knisja tal-Madonna tal-Karnu fil-Fgura hija waħda mill-isbaħ knejjes mibnija fuq stil modern li jinsabu fuq artna. Din il-Knisja ġiet infassla biex tieħu post Knisja Eżar li kienet iddiżinjata mill-arkitett Giuseppe D'Amato li kienet mamula imma għall-komunità parrokkjali żgħira ta' dak iż-żmien. Il-pjanta tal-Knisja tal-lum ġiet iddiżinjata mill-perit Victor Miscat Inglot bil-għajnuna tal-perit Godfrey Azzopardi fis-snin 70. Il-Knisja hija mibnija fuq stil kontemporanju b'saqaf illi jatti aktar minn 370 pied li dan jibda mill-art u miżbum minn erba' ponoz. Il-Knisja għandha għamla ta' piramide u fiha fetħa triangolari fuq kunnaħa sabiex tagħti l-impressjoni ta' tinda. Uħut jgħidu illi l-istatwa ta' Ġesù Msallab illi tinsaf il-faċċata kienet maħsuba għal ġewwa. Il-Knisja tbierket f'Mejju tal-1988 u ġiet ikkonsagrata fl-1909. Wara t-tieni gwerra dinjija il-patrijiet karmelitani ħadu f'idejhom din il-komunità. Lillum il-ġurnata hija fost l-akbar parroċċi fin-naħat ta' isfel ta' Malta u li fija tuġbor madwar 12,000 ruħ maqsumin fi 3,700 familja. Fis-sena 2011, l-autorità tal-ippjanar tat l-ogħla protezzjoni lil din il-Knisja kemm minħabba l-importanza tagħha bħala struttura b'arkitettura moderna u għax-xogħol tal-inġinerija li fiha. Ġubalilkom mill-autorità tal-ippjanar.